Jippersistu l-ilmenti ta' diversi familji li fl-aħħar ġimgħat esperjenzaw żidiet varji fi prezzijiet ta' prodotti bażiċi, inkluż prodotti tal-ikel u tal-iġene. Jidher li fost il-prodotti li l-prezzijiet tagħhom varjaw sew kien hemm l-aġin, ġobon, ċereali, ħaxix tal-friża u anke prodotti tal-ikel fil-lanet. Uħud minn dawn iż-żidiet kienu riżultat ta' aġġustamenti minn barra l-pajjiż. Rapport fil-Gazzetta l-Orizzont indika illi xirja ikel diġà għoliet bi 8%. L-istess gazzetta tikkwota importatur illi spjega kif, pereżempju, kien hemm prodotti illi minn €2.50 il-prezz tagħhom sploda għal €8. L-importaturi qed isostnu li din iż-żieda minn barra mixejn għajr abbuż. Dawk li tkellmu ma' dan l-istazzjon ġibdu l-attenzjoni wkoll dwar prezzijiet ogħla anke fejn għandu x'jaqsam ma' prodotti tal-ħasil, deterġenti u prodotti oħra ta' iġiene personali. Bħalissa hemm madwar 20,000 familja li qed ikunu provduti l-ikel minn food banks varji. Il-Lifeline Foundation pereżempju qed tara żieda fil-familji vulnerabbli li jiddependu minn food packs provduti kull ġimgħa. Fl-aħħar jiem żdiedu bi 300 il-familji li jiddependu minn ikel mogħti b'ġenerożità minn dan il-food bank partikolari. Wieħed irid ifakkar illi dħul ta' diversi familji u anzjani naqas drastikament fl-aħħar ġimgħat u sa issa diġà kien hemm 800 ruħ li spiċċaw essenzjati. Kalkoli inizjali juru li sal-aħħar tas-sena dawk qiegħda jafu jitilgħu għal 25,000. Intant, anzjani u persuni oħra li tkellmu ma' Net News ilmentaw ukoll dwar żidiet fil-prezz ta' ċertu mediċini. Dawn iż-żidiet kienu konfermati wkoll fl-aħħar jiem minn diversi uffiċjali tal-Gvern. Fost iż-żidiet fil-mediċina hemm pilloli li jittieħdu għad-diabete u l-pressjoni kif ukoll ċertu inhalers.